Waqt laqgħa tal-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta li fiha ġiet diskussa mozzjoni dwar il-Mafkar fġieħ Daphne Caruana Galizia, attivista tal-Partit Laburista kellha tinħareġ il-barra wara li saret aggressiva. Il-laqgħa kienet ikkaratterizzata minn ħafna għajjat u interruzzjonijiet. Il-mozzjoni tresqet mill-Kunsilli Laburista Reat Soppardi li fija ntalab li l-Kunsill ineħħi l-Mafkar li skontu qed jikser il-kodiċi kriminali. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ukoll il-familja tal-ġurnalista maqtula. Fost il-punti li tqajmu f'din il-laqgħa kien hemm li minbarra l-fatt li l-mozzjoni m'għandix bażi legali għax mhux fil-kompetenza tal-Kunsill, il-fjuri huma hemm bħala protesta għad-dritt tal-espressjoni li qed jiġi mirfus. Potiħor li tqajjemu li dan il-Mafkar sabiex issir ġustizzja ma' Daphne Caruana Galizia u l-Mafkar għandu jkun quddiem il-qrati sakemm jinstab min ordna qtil tagħha. Fost dawk li kienu qed jappoġġjaw il-mozzjoni u kontra l-Mafkar spikka l-punt li l-monument tal-assedju l-kbir m'għandux jitatta minn dak li sejħulu qabar. Sfortunatament ċertu attivisti laburisti waqqgħu id-diskussjoni għal ridikolu. Eżempju, jiena ma nabiex tidħol tistraljari. U sara, kollu tixa ma torka għorina ma bil-frat. Elvis Presley? Sakemm fl-aħħar il-maskra waqgħet u l-motivazzjoni politika deret ċara. Għal-plajjat, argumenti u kontro-argumenti spikka l-intervent meqjus ta' Peter Caruana Galizia, l-armel tal-vittma. M'hemm xejn li qed tagħmel sara lill-monument. Fuq daqshekk biss għandha tfalli l-mozzjoni. Il-post mhux qabar, il-mara tiegħi għandha qabar b'dolorat, jiġifieri qiegħda prudenta u kwieta, u l-vera mhu l-ebda intenzjoni li dak isir qabar. U naqfa. Kienu diskussjoni għajem point of order il-Viċi Sindku tal-Belt Valletta Christian Mikallef fejn qalli minn barra li l-Kunsill m'għandux ġurisdizzjoni fuq monumenti, il-mozzjoni injeqsa minn kull sens ta' solidarjetà lejn il-familja tal-vittma. Din il-mozzjoni ma turix solidarjetà mal-familjari tal-vittma li jinsabu hawnhekk, il-vittma Il-laqgħa ġiet fit-tmiema bis-Sindku Alexej Dingli jagħti ruling li l-mozzjoni hija inammissibbli għaliex il-Kunsill għandu ġurisdizzjoni u lanqas kompetenza fuq monumenti nazzjonali.